Il-ħadd fil-għaxija saret is-serata ta' Miss Universe Malta. Bir-rebbieħa tkun Maxine Formosa Gruppetta li mistennija tirrappreżenta lil Malta f'Diċembru li ġej fil-71 edizzjoni tal-konkors Miss Universe. Kienet propju r-rebbieħa tas-sena l-oħra ġejċini li tat il-kuruna lil Maxine bħala r-rebbieħa ta' din is-sena. Maxine esprimiet ma' Net News kemm tinsab gburija li ngħatat dan l-unur. Onur kbir li anki li għeda u għet nilbis issax li għet Miss Universe Malta, onur kbir li għet reprezenta l-pajis tijaj u esperienza sabiħa ovvjament. Minkejja li nannita ma dixmana, Maxine temmen li verament tinsab gburija bija. I should definitely say she's proud and if she could she send me to Hollywood because that's what she ever told me. L-organizzatur Allen J. Darmanin spjegalna x-xogħol li sar għal din is-serata. Din is-sena għażilt li mmur xi ħaġa differenti. Fil-fatt kienet id-deċiżjoni kienet li tkun bħala internal selection kif qalet Maxine ipparteċipat is-sena l-oħra ġiet fit-tielet post u jien ħassejt li hija kandidata denja biex nippreparawha bl-aħjar mod possibbli għal Miss Universe. Intant għall-konkors ta' Diċembru, Maxine li għandha 21 sena se tkun qed titħarreġ fil-Miss Academy School fl-Istati Uniti.